terġa' tispikka l-frażi velenu fl-attività tal-Partit Soċjalista li saret taħt it-tinda f'Ħażabbar. L-MP Alfred Sant mill-ġdid jirrepeti l-frażi vjolenti tiegħu għajna lajn sinna l-sinna. B'Sant jinsisti li hu qed juża din il-frażi għax irid jisra l-bozza. U skandalizzaw ruhom dal-aħħar meta kont semmejt li jibqgħu sejrin hekk fil-Parlament Ewropew ikun imista naħdmu blajta biblika mill-Bibja ġibta din. U skandalizzaw ruhom ta' għajna lajn u sinna l-sinna mejna ta' biskop. U l-iskop kien da, illi hemm bżonn, illi xi ħadd jixa l-bozza. Matul din l-attività Alfred Sant insista li l-Labor kapaċi jkaxkar din l-elezzjoni u jeleġġi 4 jew 5 siġġijiet fil-Parlament Ewropew. Diskors illi sar f'jum ieħor illi fih kompliet il-kampanja negattiva tal-Gvern Soċjalista Malti kif kienet karatteristika ta' dawn l-aħħar ġranet. Il-kandidati soċjalisti Maltin użaw din l-istrateġija diversi drabi tul din il-kampanja fejn provaw jattakkaw bl-użu ta' frażijiet bħalma huma faxxisti u srib velenużi. Faxxisti maħniex. Tajjana faxxisti wkoll issa. Faxxisti. Tajjana faxxisti. Mela l-huma tinna li ma għandu għabrin nazzjonalista tajjana faxxisti. U qudiem dawn l-attakki negattivi ma kien hemm l-ebda kundanna mill-Prim Ministru.